Il-Prim Ministru jsemmi l-ħolqien tal-impjiegi bħala l-akbar xhieda ta' kemm il-Gvern immexxi minnu għamel suċċess. F'kull diskors tiegħu, Lorenz Gonzi kwota ċifra ta' 20,000 impjieg ġdid li fi kliemu il-Gvern tiegħu ħoloq fl-aħħar 4 snin. Imma l-aħħar figuri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u li kienu bbażati fuq informazzjoni miġbura mill-ITC turi li l-ammont ta' impjiegi li nħolqu bejn l-2008 u l-2011 ilaħqu għal 9,922, jiġifieri inqas minn nofs il-figura li qed jikkwota Lorenz Gonzi. L-aġent mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li din l-istatistika tikxef il-qerq ta' Gonzi PN mid-9,922 impjieg li nħolqu fl-aħħar 4 snin, terz huma impjiegi fuq bażi full-time. Iż-żewġ terzi l-oħra tal-impjiegi maħluqa, jiġifieri 6,646 kienu fuq bażi part-time. 55% ta' dawk li sabu xogħol part-time għandhom dan ix-xogħol bħala l-impjieg ewlieni tagħhom u l-kumplament daħlu għall-impjieg part-time bħala suppliment għall-impjieg full-time tagħhom. Anġlu Farrugia qal li minn dawn il-figuri joħroġ ċar li fir-realtà l-ammont ta' dawk li daħlu f'impjieg meta ma kellhomx wieħed bejn l-2008 u l-2011 kien ta' 6,904. Figura li hija ħafna l-bogħod mill-20,000 li qed jiftaħar biha Gonzi PN. Anġlu Farrugia temm jgħid li wieħed ma jistenniex mod ieħor minn Gonzi PN li aktar ma jmur aktar qed juri biċ-ċar kemm il-qerq hija l-unika arma li jrid juża biex ikompli inganna lill-poplu.